Żewġ irġiel Taljan ta' 51 sena u raġel ta' 49 sena mir-Repubblika Dominikana u tfajla Spanjola ta' 24 sena tresqu l-qorti mixlija b'akkużi ta' traffikar ta' droga kokaina f'pajjiżna u ħasil ta' flus. It-tliet persuni tresqu l-qorti wara bibien magħluqa quddiem il-Maġistrat tal-Assa Monica Vella. Il-Pulizija ta' kontradroga qalet li Taljan ġie arrestati tnejn filgħaxija f'Marsa xlokk wara informazzjoni li kien qed jagħmel użu minn binja f'ħalfar għat-traffikar ta' droga. Minn tfittxija li saret fuqu wara li ġie segwitu u mwaqqaf, il-Pulizija sabu madwar 10,000 euro fi flus kontanti. Minn tfittxija li saret fil-binja f'ħalfar instabu ftit inqas minn kilo droga suspettata kokaina. Fit tfittxija li saret fid-dar ta' Taljan fiż-Żurri, il-Pulizija sabet mal 40,000 euro oħra fi flus kontanti. Frej separat b'rabta ma' dan il-każ f'dar privata fl-Imsida, il-Pulizija arrestat lir-raġel mir-Repubblika Dominikana u li tfajla Spanjola wara li nstabu bosta oġġetti marbuta mal-manifatturar ta' droga kokaina. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Ispetturi Mark Merċiqa, Marshall Mallija u Keith Mellon. Resendin de Bono za żuħ ta' 18-il sena wieġeb mhux ħati li darab gravi pulizija u li weġġa' ieħor ħafif waqt li kien qed jiġi arrestat b'rabta ma' suspett ta' traffikar ta' droga. De Bono flimkien ma' żagħżugħ ieħor ġie arrestat jumejn ilu wara li l-pulizija ġiet infurmata li żewġ persuni suspettużi qabżu grada ta' kunvent li jinsab fit-triq notabile Birkirkara. Il-pulizija tal-Arajju marru minnu fih fuq il-post u kif waslu raw karozza b'żewġ żgħażagħ fiha taħrab minn fuq il-post. Din ġiet segwita u twaqfet fit-triq il-kbira San Giuseppe Santa Venera. Meta saret it-tfittxija fil-karozza instabu 30 pakket kokaina, 18 pakket eroina u 3 grammi raża tal-kannabis. Mas-sejba l-Pulizija informat li żgħażagħ li kienu taħt arrest, iżda De Bono allegatament ipprova jirreżisti bil-konsegwenza li weġġgħu żewġ pulizija.